Il-mod ġdid ta' kif se jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija huwa biss karnivalata, hekk se jaħlu l-eks Prim Ministru eks mexxej tal-Partit Laburista Alfred Sant f'artiklu li pubblika it-tnejn fuq il-Malta Independent. Sant tefa' dubji fuq il-mod li bih se jintażel il-Kummissarju tal-Pulizija fejn il-Gvern irid joħroġ is-sejħiet, jagħmel l-intervisti u jevalwa l-applikanti u wara jmur quddiem kumitat parlamentari biex eventwalment minn żewġ ismijiet il-Prim Ministru xorta jkun hu li jażel isem wieħed. Għall-MP Laburista Alfred Sant dan il-proċess huwa biss karnivalata. Huwa qal li kieku Malta kienet akbar bir-reġjuni li għandhom il-kummissarju tagħhom dan l-eżerċizzju kien jagħmel sens. Madankollu għal Malta skont Alfred Sant dan il-proċess huwa wieħed bla sens. Intant il-ġimgħa l-oħra fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidher Endelija qal li l-isfida ewlenija tal-Korp tal-Pulizija li jkollu kummissarju li jitħalla jagħmel xogħlu u ma jkunx taħt il-manuvri tal-Gvern u tal-Prim Ministru b'mod dirett. Jidher Endelija qal li bil-mod kif se jinħatar il-Kummissarju se jkun hemm garanzija li mhux se jinbidel xejn, anzi żdiedet innovazzjoni ġdida fejn il-Kummissarju se jkun fuq probation ta' sena. Taħt min se tkun din il-probation saqsa Jidher Endelija illi spjega li se jkun il-Prim Ministru li se jagħżel il-Kummissarju tal-Pulizija iżda mhux ċar x'inhuma l-kundizzjonijiet ta' din il-probation. B'differenza l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-Kummissarju l-ġdid għandu jinħatar bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Parlament.